Illejla nġbarnaw sabiex nipparteċipaw ilkoll flimkien fl-Ewkaristija Mqazza, immexxija minn Monsinjur Arċisqof Charles Jude Scicluna li niżuħħar tal-preżenza tiegħu fostna, flimkien mas-saċerdoti Salesjani tal-Emkas Chaplain CT. Il-quddiesa tal-gradwazzjoni tagħna hija ġest misħoq ta' Ratt il-Ħaj lil Mulej Ġesu, lit-tmexxija, lill-amministrazzjoni, lill-lecturers u lill-ħaddiema kollha tal-Emkast, kif ukoll lill-ġenituri tagħna, lil sħabna u lil kull min b'mod jew ieħor għenna matul is-snin sabiex illejla nibdew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-kisbiet li għamilna. Fil-waqt li nħeġġiġkom sabiex nieħdu sehem attiv din il-quddiesa permezz tat-talb tas-smigħ tal-kelma tal-Alla u meta nirċievu l-Ewkaristija Mqazza ejjew nżommru spiritu ta' talb u ġabra f'dan il-jum tant għażiż għalina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Min issa nawguralkom eżid studenti f'dan il-moment importanti fil-ħajja tagħkom. Nawguralkom li tkomplu timxu l-qudiem fil-formazzjoni tagħkom, kemm umana kif ukoll akkademika. Illum nirringrazzjaw il-Alla u fl-istess ħin nitolbuh kull għajnuna. Kuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti triq li twassal għand il-missier. Għafrenna ta' kemm il-darba il-bedu
minn dak li hu sewa xieraq għax ipoġġu l-interessi jew l-egoizmu tagħna qabel kollox. Mulej ħniena. Inti l-verità li ddawwa l-mixja ta' ħajjitna flimkien. Aħfrilna ta' kemm il-darba nqasna mill-inwettqu dmirijietna ta' ċittadini onesti u nsara tajbin, ġenerużi u wiemli. Kristu ħniena. Inti il-ħajja għal min jittama fik. Aħfrilna ta' kemm il-darba ma rajnik fil-persuna ta' dawk li laqajtna magħhom fi bżonnijiet tagħhom fejn stajna ngħinuhom u fil-istedina għal relazzjonijiet sinċira ta' ħbiberija u relazzjoni ġenwina. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti l-missier ta' kull għotja. Għallimna niżżuħaj li t-tieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tatina u nħobbuk b'qalbna kollha u bruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarejn mill-Littra ta' San Pawlo Apostolu lil Filippin. Ħuti, dawk li tassew għandhom iċ-ċirkonċiżjoni huma aħna li qegħdin naqdu lil Alla fl-Ispiritu u niftaħru fi Kristu Ġesu. Aħna li ma nqedux il-fiduċja tagħna fil-ġisem, għad li jien nista' nqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-ġisem. Jekk hemm xi ħadd li għandu għax qiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem. Jien għandi aktar minnu, ta' 8 ijiem għamlu li ċirkonċiżjoni. Twelidt fil-poplu ta' Iżrael, mit-tribu ta' Benjamin. Ludi mill-Lut, Fariżew fl-osservanza tal-liġi, biż-żielu li kelli, ippersegwitajt il-Knisja. Għal dik li hija ġustizzja tal-liġi, ħadd ma seta' jgħid xejn fiha. Imma dak kollu li għalija kien liħ, jiena għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jiena not kollox bħala telf, dejn il-liħ kbir li hemm fil-li nara fil-Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rid li nitlef kollox, u not kollox bħala knies biex nirbaħ il-Kristu, il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ngħidu flimkien? Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Annulu doqqulu, xandru l-eġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ngħidu flimkien? Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fi ħwejjeġ kbar li għamel fl-eġubijiet u l-ġustizzji tiegħu. Ngħidu flimkien? Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej.
Nisel Abraham, il-qaddej tiegħu, u li Ġakob, il-maħtur tiegħu, Jahwe huwa Alla tagħna mal-art kollha il-ġustizzji tiegħu. Ngħidu flimkien tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu u jgħidu nies midimba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu 100 naġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara il-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ biha u jerfaħħa fuq spallejh, imur id-dar, isejjaħ għandu lil-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Jew min hi dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejra tixel il-musbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lil-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal mitneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Fis-salm responsorjali ġifieri dik it-talba hija minna wara l-ewwel qari, flimkien tlabna hekk tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Xi tfisser tfittex il-mulej? Ħafna drabi aħna meta xi ħadd ikellimna fuq Alla jew nieħdu qata jew nagħlqu idnejna.
biex ġejda u dawn mhux affarijiet tal-antik u tal-anqbut. Imma mingħajr ma forsi ma nkunu nafu kull darba li f'ħajjitna infittxu dak kollu li hu tajjeb, dak kollu li hu veru, dak kollu li hu sabiħ, aħna nkunu qegħdin infittxu lil Alla b'mod anonimu imma fil-verità u tassew. U jiena inħeġġiġkom eżi studenti li f'ħajjitkom tgħaddu mill-liema ċirkostanzi tgħaddu, tfittxu dak kollu li hu tajjeb, dak kollu li hu veru, dak kollu li hu sabiħ. Dak kollu li l-mulej tagħkom bil-ħiliet tagħkom, bl-esperjenza edukattiva tagħkom, bil-mumenti sbieħ jew ta' sfida li jimmaturawna. Itolbu li intom tkunu strumenti biex fid-dinja jkun hawn iżjed ġustizzja, jkun hawn iżjed sewwa, tjubija, imħabba u sliem. U nawguralkom li l-qalb tagħkom tkun mimlija bil-ferħ ta' dawk li jfittxu il-mulej. Fil-Vanġelu Ġesu jitkellem dwar il-missier li mhux jistennina infittxuh, imma ifittixna hu. Meta f'xi mument ta' kwiet taħseb falla, aħseb mhux xi ħaġa imma f'xi ħadd li huwa mħabba u li qed ifittxek kontinwament. L-inera tiegħu huwa li jkun miegħek u li tkun miegħu. U Ġesu fil-kapitlu 15 ta' San Luqa li minnu smajna silta sabiħa jitkellem dwar ir-raj li għandu mitnaġa intilfitlu waħda u jħalli kollox biex jisiba. U meta jsib din in-naġa li intilfitlu jifraħ ħafna. U jikkonkludi Ġesu ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bnedmin tajba li ma kellhom bżonn ta' ndiema. Għal Ġesu il-midneb min huwa dak li ntilef. Forsi tilef il-boxla ta' ħajtu, tilef is-sens tal-eżistenza tiegħu, tilef it-toma sabiħa tal-ħajja. U l-mulej għaċċan li inti terġa' ssib it-triq. Li tuħu ħsieb tiegħek innifsek fi 3 imħabbiet tħobb lilek innifsek, lil-għajrek u lill-Alla. It-tieni tiġbija li jagħtina Ġesu hija ta' mara li kellha 10 muniti prezzjużi ħafna, id-drakma kienet munita prezzjuża ħafna, kellha 10 minnhom tilfet waħda, ġennet. U tiknes id-dar kollha biex issiba. U meta ssib din il-munita prezzjuża ukoll tagħmel festa. Inutaw għall-mulej il-fatt li aħna kultant nintilfu ma jaqtalux qalbu imma jfittixna, jieħu l-inizjattiva. Inti minn għalik tlaqt il-bot minnu, insejtu, abbandonajtu. Forsi l-adba tal-Knisja ilek ma tirfisha ftit. Anzi nirringrazzjakom tal-lum ġejtu fil-konkatedral. Bl-għażla tagħkom u għaxrittu.
Ma tinsiex li jekk inti nsejt tfittxu u ma jinsik qatt u qatt. U għalhekk Ġesu dawn il-parabboli jagħtihom lil Fariżej bħalma kien Pawlu l-Apostlu Missina daw l-orrif tal-liġi, daw ukoll kienu gradwati, li kienu jħarsu mimnieħrhom imxammar lejn ħaddieħor. Kienu jgergru lil mulej jagħmilha man nies midimba. Nies midimba jilqa' għandu u jiekol magħhom. Din it-gergiera tal-Fariżej fuq Ġesu lilna tagħmlilna kuraġġ. Għax aħna nafu minn aħna, nafu id-deficits tagħna, nafu wkoll il-ħiliet tagħna u nirringrazzjaw tagħhom. Imma nafu li għalkemm midinbin u jilqana u jiekol magħna. Nies midimba jilqa' għandu u jiekol magħhom. Iqisna ħbieb tiegħu anke meta niġġieldu miegħu. Jalla intom tkunu strumenti ta' rikonċiljazzjoni fid-dinja bil-ħiliet kollha tagħkom. Jalla intom tkunu wkoll rifless sabiħ ta' dan l-atteġġjament ta' Ġesu. Atteġġjament verament inklusiv. Il-midneb ħafna drabi huwa kategorija ta' min hu imwarrab. Imma l-mulej lil min huwa meqjus bħala mwarrab jew imbiet jersaq leħ. Mhux ta' bxejn iż-żewġ ismijiet tiegħu u nagħlaq b'dan il-ħsieb. Ftakruh dejjem. Iż-żewġ ismijiet ta' Ġesu huma programmatiċi. Ġesu, Alla isalva, Alla jerfak, jatik il-ħajja, isalvak. U Emmanuel, Alla magħna. Jgħid tgħaddi minn xi tgħaddi, hija l-Aziz, oħti l-Aziza. Ftakar lil mulej miegħek għax huwa Emmanuel. Ejjew irrisqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u permezz ta' sħabna intellgħu quddiem il-missier li huwa mħabba dak kollu li hemm fil-qalb tagħna. Inti teqpa' mal-Knisja tiegħek dejjem mulej. Nitolbuk għall-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Għatih il-grazzja tiegħek sabiex ikompli jmexxi Knisja sinodali fit-triq tal-Evanġelu mqaddes. Għajna biex bħala Knisja ikonna paċenzja imma wkoll preżenza assertiva fi dialogu seren u kostruttiv li huwa essenzjali għall-ħidma pastorali. Għamel li nkunu dejjem lesti biex nkunu xhieda tal-fidi tagħna u tal-missjoni fdata lilna minn Kristu sabiex id-dinja kollha temmen. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inti lajn ta' kull ġid mulej, nitolbuk għal din il-miġema li llum qed tifraħ il-kisbiet tagħha u trodlok ħajr tal-ġid kollu li għamilt magħna. Ejna nkunu issa merħ tal-art
u dawl li jiddi fil-oli ma' dawk kollha li se niltaqgħu magħhom fid-dinja tax-xogħol, fil-komunitajiet lokali tagħna u fis-setturi kollha tas-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej għal kotra ta' grazzi li ssawa fuq l-Emcast, fuq it-tmexxija, l-amministrazzjoni, il-ħaddiema, il-lecturers u l-istudenti tagħha. Ejna sabiex it-tagħlim li jingħata u l-formazzjoni tal-karattru fis-sistema tal-edukazzjoni vokazzjonali ikunu ispirat minn prinċipji mfassla fuq il-valuri nsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Lord, help us remember that the first duty of the Church is that of evangelization, to spread the word, to proclaim the message, to announce the salvation in you. Help all the sons and daughters of the Church to know how to be tireless missionaries of the gospel, so that a new flowering of holiness and renewal would spring up in this world. The thirst for love and for truth, Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Lord, you are the Prince of Peace. Help us in all the laudable, worthy initiatives that can safeguard and increase peace in our troubled world. Turn us into people who are good, just, honest, true to heart. Then help us build a dam within our nations against blind violence which can only destroy and sow seeds of ruin and sorrow. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. For those who already departed to meet the risen Lord, especially our family members and friends, may they enjoy the Lord's heavenly peace and may be comforted by the help of our Mother Mary and our patrons, St. John Bosco and Blessed Carlo Acutis. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Finally, we pray for the spiritual needs of our local church, especially to give strength, wisdom, and holiness to our Archbishop, the Auxiliary Bishop, priests, religious, and the Christian faithful, that we may all remain authentic seekers of God, one in our journey to understand our mission, our calling, and live accordingly. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Nitolbuk mulej tilqat tal-btana u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Il-qamu lej is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajra l-grazzi li tajtna. Għamel il-kull ma tajtna bla ma jisħoqilna. Nindew bih għal-glorja ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti joġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rrodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tejja tal-anġli u b'ferħbir infaħruk u ntennulek. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġorat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin
ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbuk tilqana un qudiemek biex naqluk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sam il-biru tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijek jissal l-qaw, glorja għal. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Mulej Ġesu, li għadna kemm irċevejna l-ikel qaddis ta' ġismek u demmek, taħt iġbija tal-ħobs u l-imbit. Nitolbuk sabiex dawn ikunu għalina għajn ta' barka u sinjal tal-aqda bejnietna u miegħek. Il-lecturers u l-ħaddiema tal-MCAST jirringrazzjawk tal-li bħal San Ġwan Bosco tagħtihom l-opportunità li edukaw lil tant żgħażagħ u adulti fil-qasam tal-edukazzjoni u t-taħriġ vokazzjonali. L-istudenti gradwati jitolbuk sabiex bħal Beatu Carlo Acutis nitħeġġu bl-imħabba straordinarja li dan iż-żagħżugħ kellu lejk fl-Ewkaristija sabiex qatt ma nieqfu nkunu xhieda tiegħek fit-toroq li minnhom sejjer tad-dina fil-ħajja. Nitolbuk ukoll sabiex bħalma Marija ommok ġarritek fiħdana sakemm welditek fostna u għalina, aħna nwaslu lilek lill-oħrajn permezz ta' klimna u emilna. Amen. Nitolbu. U għallu offrejnilek bratti l-ħajr il-sagrifiċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li int għamiltunna ikel spiritwali biex jimla li r-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamil li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex jinservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistoqilna ġid ieħor minn għandek bi Kristu Sidna. Eccellenza, mexxejtna fir-ringrazzjament lill-Alla għal tant għajnuna u tant grazzi li irċevejna speċjalment dawn l-istudenti li qed jiggradwaw. Mexxejtna fit-talba lill-Alla għal għajnuna li tkompli għal futur. Nixtiequ bħala MCAST nirringrazzjaw lilek tal-li għal darboħra il-qajt din l-istedina li tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika qed ngħid dan fisem il-Prinċipal, fisem il-Chairman, Board of Governors, l-istaff kollu għalliema, amministrazzjoni u studenti, speċjalment dawn miġburin hawnhekk. U allura l-MCAST xtaq iħallilek tifkira ta' xi ħaġa. Nitlob lill-Prinċipal biex iħejji ruħu. X'tista' tkun din it-tifkira? Dan l-aħħar tħabbar illi ftit xhur oħra matul is-sena li ġejja se jiġi kanonizzat il-Beatu Carlo Acutis. Dak Carlo Acutis illi konna ġa għażilnieh xi sentejn li ta' ilu propju bħala l-patrun tal-istudenti tal-MCAST u li kien student tal-IT imma kien jaf juża, għaraf juża sew il-ħiliet tiegħu għall-glorja ta' Alla u għall-ġid ta' ħutu l-bnedmin. U għalhekk qed inħallulek din ix-xbija sabiħa artistika ta' Carlo Acutis biex tiftakar ukoll l-MCAST. Nirringrazzjakom ħafna fuqkom nitlob ukoll l-interċessjoni ta' dan iż-żagħżugħ. Il-mulej se jaħlu kmieni fil-ħajja tiegħu permezz tal-Mart, imma fil-ħajja qasira tiegħu Carlo Acutis urina t-triq li nażlu s-sewwa s-sbuħija u nħallu l-Ġesu wkoll isibna. Nawguralkom ħajja twila, ħafna ferħ u li tiżaw dak kollu li l-mulej tagħkom għal-ġid. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
u nawguralkom ħafna. Għatu ċabċipa kbira lil xulxin.